L-ewwel u l-ikbar kumpanija li kienet toffri servizz ta' kiri ta' roti f'pajjiżna, Nextbike Malta, se tkun qed titlaq minn Malta fil-bidu tas-sena li ġejja. Il-kumpanija kienet bdiet topera f'pajjiżna fl-2016 fejn 6 snin wara kibru tant li madwar Malta kien hawn ma' 60 stazzjon u madwar 400 rot aċċessibbli għal Maltin u anke turisti. Madankollu, f'komunikat lil klijenti tagħhom Nextbike qalet li kkawża ta' nuqqas ta' inizjattivi mill-Gvern huma se jkollhom jitilqu minn pajjiżna. Il-kumpanija appellat lill-Gvern Malti sabiex jibda jippromuovi u jagħti inċentivi lil persuni biex iħeġġiġhom jagħmlu iktar użu mir-roti, mezz ta' trasport li kompletament ma jħammitx l-arja ta' madwarna. Nextbike Malta qalet ukoll kif il-proprjetà tagħhom kienet regolarment qed tiġi vandalizzata jew saħansitra misruqa u dan minkejja li dawn ir-roti fil-maġġoranza tagħhom jinsabu f'postijiet frekwentati minn ħafna nies f'kull ħin tal-ġurnata, bħal San Ġiljan. Nextbike spjegat kif il-kumpanija komplet tieħu daqqa ta' ħarta kif il-klijenti tagħha minkejja li jurew interess kbir fis-servizz tagħhom ma bdewx iħossuhom siguri li jivvjaġġaw minn post tal-ieħor bir-rota u dan minħabba li t-toroq Maltin mhumiex siguri u adattati għaċ-ċiklisti. Fl-aħħar xhur rajna n-numru ta' ċiklisti involuti f'inċidenti ta' traffiku. Bl-iktar każ riċenti kien ta' żagħżugħ li spiċċa jissielet għal ħajtu wara li ttajjar minn karozza f'Ħażebbuġ li ma' karozza ħarbet mill-post. Il-kumpanija intant irrikonoxxiet il-fatt li l-idea tal-użu tar-roti tinteressa lil ħafna nies tant li matul l-aħħar 4 snin li Nextbike offrit programm ta' tagħlim b'xejn għal dawk kollha li jixtiequ jitgħallmu r-rota u iktar minn 600 persuna lestew dan il-programm. It-tmiem ta' din il-kumpanija ma jfissirx biss 6,000 ta' possibilità li Malta jkollha arja iktar nadifa, iżda wkoll telf ta' mijiet ta' impjiegi. Fl-aħħar xhur rajna wkoll il-kumpanija popolari tal-karozzi tal-elettriku Go2 Malta li telqet minn pajjiżna. Iż-żewġ kumpaniji kienu joffru alternattivi għal karozzi li jaħdmu bil-fuels.